Missier, avukat, politiku, illum kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għala 50 sena. Kienet ġurnata li matula Adrian Delija xorta qattaħin twil ma' nies li minnaħa tagħhom awgurawlu f'dan il-jum speċjali. F'intervista fuq l-istazzjon Net FM, Adrian Delija wassal messaġġ importanti dwar it-tifsira ta' politika ġusta. Jekk il-politika tifhimha bħala xi ħaġa li trid tagħti u tagħmel tibdila fis-soċjetà ħalli ttejjeb il-ħajja tan-nies ittejjeb lill-pajjiż b'mod ġenerali u mbagħad allura b'mod individwali ħajja tan-nies. Dik hija wkoll mbagħad parti oħra tal-ħajja li nixtieq li jekk fl-ewwel 50 sena għamilt tant u għamilt u ħadd ħafna għaliex naħseb għex ħajja sabiħa ħafna ma tantx ingerger. Nixtieq li fil-parti, it-tieni parti ta' ħajti nkun kapaċi nagħti ħafna iktar milli tajt. Imwieled Birkirkara, Adrian Delija studja fil-Kulleġġ San Luigi u fl-1993 gradwa bħala avukat, professjoni li baqa' jaħdem fiha sakemm fis-sajf ta' sentej ilu kien elett kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Konvenzjoni Ġenerali. Adrian Delija missier ta' 5 tfal huwa iben Andrew u Alice u għandu ħuħ wieħed Anthony. Fil-politika, Adrian Delija huwa sinonimu mal-mod kif iwassal id-diskorsi tiegħu fil-laqat u anki fil-Parlament, ir-rispett li jġib anki fuq livell ta' Unjoni Ewropea, kif ukoll l-aqwa timbru tiegħu, politiku viċin in-nies, maħbub min-nies li jisma' u li jwettaq. F'dan il-jum, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sab ukoll ħin li jiltaqa' ma' numru ta' ħaddiema kemm dawk li jaħdmu mal-Partit Nazzjonalista u kif ukoll dawk li jaħdmu ma' Media Link Communications waqt attività organizzata fid-Dar Ċentrali. Ma naqqas ukoll li jaqsam il-kejk tal-okkażjoni. Intant biex ifakkar din il-ġurnata, Net FM organizza inizjattiva ġbir ta' fondi fejn is-semmija kellhom l-opportunità iwasslu l-awguri tagħhom lill-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li jagħtu donazzjoni. Fl-istess maratona ipparteċipaw il-viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Aġus u Robert Arrigo u kif ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Clyde Pooley. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija min-naħa tiegħu irringrazzja lil kull min batlu xi forma ta' awgurju.